Kienet kontroversjali ovvjament għax kien daħla l-Knisja naħseb dika hija raġuni prinċipali żgur. Inti meta tara massa ta' nies li qed taqbel fuq ħaġa. Għaliex il-paroli fil-vojt tan-nies kienu kbar. Il-mama ma kienx tgħidli kollox lili għax kienet taf li niddiskuti mar-raġel. Naturalment, tifhim serju, allura la tibda titkompli. Damu sejrin. L-istorja damet sejra. Allura, hemmhekk setgħu jaraw kull ma kien joħroġ it-Televiżjon Malta, in-nies kienet taraw. Biss ta' tifel li kont ngħid għaliex dan l-ħaġeb kollu. Bil-Madonna taċ-ċoqqa. Batew ħafna nies. Il-Madonna taċ-ċoqqa kienet il-produzzjoni li anqlet il-qlub ta' kulħadd u mhux il-qlub biss. Din il-produzzjoni toħodna lura l-1979. Kienet waħda mill-produzzjonijiet li ħallew impatt tal snin twal. Il-kontroversja illi qajmet din il-produzzjoni kienet waħda kbira u għadha tissemma sal-ġurnata tal-lum. Ħafna kienu dawk li ma tilfux episodju wieħed u ftit kienu dawk li qatt ma rawa. Din l-istorja hekk kontroversjali kienet miktuba mill-awtur Malti Giuseppe Diacono. Id-direzzjoni televiżiva kienet tad-direttur Albert Marshall. Il-ġrajja tibda b'laqa ma' Patri Rafel. U kellu miegħu dal-Fra Mariano. Fra Mariano kien bniedem li involvi ruħu ħafna fis-soċjetà żgħira li kienet ta' dan ir-raħal. Imbagħad dan Patri Rafel jiddeċiedi li minħabba li kun irid l-art għall-Knisja jiftaħ gwerra kontra Carmelo Tarandu u jrid joħodlu l-art. Ovvjament Carmelo Tarandu kienet lejxin tiegħu din l-għalqa u minħabba fek spiċċa ħadha kontra l-Knisja. U hemmhekk tqum din il-protesta ma' din il-familja. U spiċċaw bdiet tinbena relazzjoni bejn Fra Mariano u Rita, it-tifla ta' Carmelo Tarandu. U jiddeċiedi li jagħmel pass drastiku illi ma jaqpax ikompli segwi il-vokazzjoni tiegħu li għal-patri. Din il-relationship ma baqgħetx għaddejja daqshekk b'saħħitha daqskemm kienet fil-bidu daħal Isturberti fin-nofs inqabdet ilha Rita u kien hemm daw din il-friction bejn Rita u Fra Mariano. Tarbija titulet mejta. Għatlitix Rita jew le, l-awtur ma ċennax għalih u għal-qassien fil-reġija. U jispiċċa ġifieri li Fra Mariano perse kien isu telef kollox u għax telef l-imħabba u il-relazzjoni telefa ma' Rita u spiċċa speċi waħdu qed jgħix waħdu, bażikament. F'din it-triq ġiet iffilmjata il-shot fej kien hemm il-festa, basically. U li niftakar jien voldiri li konna fuq quddiem kelli xi 7, 8. U bdejt naqbes ħafna apparentament. Naħseb l-uniku tifel li bdejt naqbes ħafna u ġejt nidher naqbes. Niftakar li s-serja jien ma rajtix essaċ le. Niftakar li kont rajt dik il-biċċa xogħol tal-festa għax ħallewni nara, għax kont nidher jien fiha l-malbqija s-serja ma rajtux, ma stajtx narah. Ma ħallewniex, judiri it was banned, that was akbar biss. Ir-rol tiegħi fil-Madonna taċ-ċoqqa l-ewwel waħda kienet waħda mit-sekzika li konna naħbtu għal Rita u l-familja ta' Carmelo Tarandu ġifieri meta ħadulu l-eliqi. Il-parti tiegħi kienet il-parti ta' Fra Mariano. Fra Mariano illi kien jgħix f'din il-kappella knisja żgħira insomma. Għandu xitlef, dakka hemm dorra li mallem tiegħu innifsu, dik l-art ħabba dik. Minn daqshekk l-infern tiegħi jiena siltu.
għax ma bdejtx minn ommi għax webbist rasi. Sewa, l-ewwel net jiena nħossni x-xurtjata bil-kbir lill-parti mhux biss ġiet offruta lili imma Giuse Diacono, l-awtur, jgħidli li kien kitibha proprju għalija. Jiena kelli 13 sena. Kien hemm stennija kbira din is-sensi dak il-verità għaliex dak iż-żmien ftit kienu hawn sensilit fuq televiżjoni. Stazzjon wieħed, dak iż-żmien kien TVM, Xandir Malta naħseb kien jismu, u ovvjament kulħadd il-fokus tal-udjenza kienet dejjem fuq Television Malta x'ma kienx hawn stazzjoni oħra. Kien hawn stennija kbira. Ovvjament jiena kont rajt l-istorja kif kienet infassla oriġinarjament. Li nafu kollu mbagħad apparti mill-just il-facts, ovvjament x'kien ġara fis-79 ir-reactions tan-nies u hekk. Kont inkun eċitata biex nara l-episodju. Għanna x'titħossem il-mami. U għax l-istorja kienet interessanti. L-atturi kienu ħbieb tiegħi, ġili rextajt magħhom fuq il-palk, ġifieri, uħut minnhom bħal Peter Borch u Carmenu Gruppetta u xi oħrajn, ġifieri, mhux Jane Marshall, imma l-oħrajn iva, rextajt magħhom. Allura qed narhom mhux fuq il-palk. Kont naf li konna se nagħmlu xi ħaġa tajba, iva, għax Giuse Diacono huwa kittib tajjeb, famuż, mhux veru, u tajba u jidħol fil-fil, il-roots tal-Maltin, as-saġġ. L-istorja tant ħakmitni u tant oġbitni għaliex Jane għamlita veru sabiħa li minn tifl istess, ġifieri, Albert Marshall kitibha straordinarjament, imma n-nies ħaduha li isa xi ħadd affronta r-reliġjon. Huma n-nies li gergru għax huma derilhom li ma misshom semmew għall-Madonna taċ-ċoqqa. Dik li nista' ngħid il-bqija hu. Inti għaliex taħseb li derilhom hekk? Ma nafx għax imħabba l-Madonna u għax meta semmi huma għax ħajsemmu għall-Madonna ma jekk semmuha forsi l-film hekk. Allura jarawha bi kbira u fejn nafi. X'taħseb fuq dan il-punt inti sinjura? Jiena jiġifi jidilli li speċi ma tantx daħlet hekk fin-nofs fix-xejn il-Madonna u għax qiegħda ma kienx hemm is out of point hu. Il-plot in ġenerali, jiena dejjem ħassejt illi dak iż-żmien adatta Albert Marshall kont nara artistikament sabiħa ħafna. Il-parti tiegħi ma kienx ħolqot kontroversja x'jiena ġifieri kważi kont qed nivvojsja dak li n-nies kontra insomma dal-affarijiet. Meta bdew jidru l-episodji, ovvja l-parti li Jane bħala it-tfajla li ħadet grazzja ma' dan il-patri kienet later on in the story, mela l-bidu in-nies ġifieri fervur kbir, kemm hu sabiħ, li qed tara l-kampanja, li qed tara Malta tiġi ffilmjata, għax kienu jiffilmjaw on the spot dak iż-żmien ma kienx hemm sets jew affarijiet. Ejja ħanilqu l-barka. Ħaffu l-fassolieta ħanilqu l-barka. Ejja ma, ejja x'qalu li jien naħti, qalu li jien se noqtu l-missieri. Ejja ma, ejja jien ukoll. Qalu li jien naħti ma, iskut Rita. Nħobbu l-missieri ma. Ċut, neżżawkom ċut ħadulkom kollox, għattawkom neżżawkom ma. Il-kommenti tan-nies kienu favur u kontra. Kontra per eżempju wara ċerti episodi il-tifla tal-familja ħarġet mir-raħal u marret, ħalli ngħidu hekk saret aħba, tiġri ma' dak u ma' ieħor. Marjan. Veru realistiku juri il-fatti tal-ħajja fih xejn ħażin ġifieri li għamlu għaġeb in-nies għax kien hemm ċerti kliem. Dan jekk tkun għaddej mit-triq, mhux dak il-kliem biss tisma' tismar.
U li kien hemm ċertu xeni, ma rajt li xejn xeni, hawnhekk hawn poster seħ, fihom ar minnu. Issa, nisma' lilek sinjura daqsxejn, x'inhu l-opinjoni tiegħek fuq xi parti minn xi episodju? Ġobni kollu l-film huwa sabiħ u fih lezzjoni, imma dik setu ma ġabux u li tkisser iħġiġ lill-Madonna għax iż-żarra wa naqra jsekku. Mhux li hemm ħażin fih bordieri. Le, li tfan kisser dak il-ħġiġ rawa naqra jsekku. Allura, bdiet tqum il-kontroversja, u l-kontroversja bdiet tiskala u tikber u kibret beyond normal. U ħanejda kemm kienet qawwija kontroversja li kieku setgħu qatluhom. U l-iktar li kienu għamluha fuq kien hemm xena meta twellet it-tarbija fil-kampnar tal-Knisja. Rita, hawn ommok. Rita! Rita! Ħalluni! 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 Jiena kont dak iż-żmien għalkemm kont għadni nidher żgħira ħafna imma diġà kelli żewġ titfal. Il-fatt li tant kienu qegħdin jemmnu it-telespettaturi x'kienet jiġri u għamet il-kontroversja li għamet li kienet pjuttost mistennija ma mhux b'daqshekk impatt. U dawn kienu qed jemmnu li jiena isni vera dik il-persuna, dik Rita li kont qiegħda ninterpreta fil-parti. Jiena kont qiegħda nirreċta, jiena kont qiegħda ninterpreta parti, jiena Jane, imma il-parti li kont qed ninterpreta bħala Rita twemnet bil-kbir tant li kienu qed jaħsbu li jiena vera hekk. Mit-triq, mill-ħwienet u mill-ambjent tar-raħal tisma'. Ġifieri, u tibda dak kitebek fuq il-gazzetta u dak jgħid kontra tiegħu, wieħed battibek jirrispondu l-xulxejn, min jgħidlek li u da film, min jibda qabbel isa il-ħajja veru xaru kaza x'inhi tagħmel u ma tafx ġifieri daw kienu il-kummenti more or less in ġenerali għax jien qed ngħidlek ma kontx naqrom bid-dettall. Imma kienu l-kummenti ġenerali li kienu hemm jew fil-gazzetti li kont naf żgur hija li Jane irċevet ħafna ittri għax kienet tiftaħ qalba mal-mami. Kienet tiċċemplilha lill-mami min jaf kemm il-darba mar Rwanda, d-dar taħ il-Balzan, ġifieri u Albert, u kienet tkun mifxula. Il-familja tagħha wkoll daru kontra tagħha l-Jane, għax il-familja tagħha fis-sens li il-papa tagħha kien sever. Allura l-fatt li bdiet tirċivi dal-affarijiet isu tor tagħha li ġara mhux tor tagħha hija attriċi kienet. Imma il-pubbliku ġenerali ma kienx jifmu dak li inti qed tilab rol. Jew ikkituk parti ta' eżatt kontra ta' dak li inti tħoss. Imma allura fejn hu l-arti tat-teatru jekk inti mhux se tesprimi il-parti to the full, mela int m'intix attur. Issa jekk dan nies qed iħalltu l-ħajja normali mat-teatru, it's their problem, not ours. Nsemmi każ wieħed il-Vitorin Gallia pereżempju. Vitorin Gallia għaddiet minn martirju sħiħ minn għand ħafna nies u anke minn kappellan partikolari. Meta għaddew kumment li ma kienx qarbina il-kappellan, jien ma kontx naf biha din. Assolutament. U naħseb ma qaltlix għal-raġuni tagħha li kienet tibża li aħna naqalgħu xi trabil jom għall-kappillan ma tafx kif allura kienet iżżomm ċertu affarijiet kienet iżżommhom riserva. Ġifieri, però interessanti meta smajtu l-kumment jien fil-biografiji tal-mami li minħabba l-Madonna taċ-ċoqqa il-kappillan ma qarbinix li għalija hija redikola imma għax teatru m'għandux jaqsam mal-ħajja normali.
Meta ġejt għamilha? Ġejt nara l-missier. Il-missier? Il-missier. Mela trid toqtlu? Noqtlu għax ġejt nara. Ħirt li taqerdu? Arġaw l-ora mnejġet li missierek m'għandek xi tridu. Dak missieri ma. Missierek ma jridx jarak. Mela m'għadniex bintkom. Mela baqallikx Patri Rafael. Fimt, ma missierek. Missierek ma jridx jaf bik. Missierek qalbu tu. Ma! Ma! Isma' minni Rit. Għaliex ma jridx jaf bik. Bibi bissibu miftuħ. Tibżax, jindem nistenna u nittama ma. Ma tibżal intebbalkom ġieħkom. Ma missirek ma jaflaħax għalli ħl-inkwiet qabel ma jkun iridek hu. Mux ġiħalla Rit. Mux ġiħalla Rit għax ħallit il-missirek waħdu. Sejra ma, sejra se nitla. Sejra, lej ma tmorx. Kolla sew ma għawlek sejra se nitla. Mux minn hawn Rit, mux minn hawn minn hemm. Rita. Nimmaġina li kienet taffetwana ħafna f'ħajti, għax dana wara kollox, kull attur irid jgħix, irid mur għax-xogħol filgħodu, jiġifieri mhijiex xi ħaġa hekk light li inti kull filgħodu litteralment għandek in-nies li qegħdin joboduk ċertu serjetà u litteralment ma jifhmux id-differenza li hemm bejn attur u persuna fir-realtà. Qed ngħidlek daqshekk kienet gravi. Daqshekk kienet gravi. Il-kontroversja ma kienx biss fħal il-poplu, ma anke f'numru kbir ta' ġurnali lokali li ġew ippubblikati minn Jannar sa Marzu tal-1979 waqt li kien qed jiġi imxandar it-teleserje. Fil-ġurnali deru kummenti kemm kontra u kemm favur dak li kien qed jiġi mxandar fuq it-Televiżjoni Malti. Ħafna kienu l-artikli indirizzati lil familja Marshall, billi Albert Marshall u Martu Jane kienu protagonisti b'mod jew ieħor f'dina it-teleserje. Il-familja ta' Nino Mintoff ukoll li kellu parti importanti u ewlenija f'dan it-teleserje. Il-telefonati li kont nirċivi u anki ittri li kont nirċivi kienu jtuni indikazzjoni ta' x'qed iħoss min kien qed jara t-teleserje. Ittra partikolari li rċivit il-familja Marshall kienet waħda ta' tajjir u teddit li bla dubju xukjat lill-familja Marshall. Għax dik il-pastażata ta' play la naqsula u anqas tajtuha jew tajtula trid tajt. Mela hekk ħaqhom u jekk jogħġbok għajt lil Marshall li bekk irid jiekol jibgħat il-mara bħala prostituta javili għax ma marx fil-korp tal-pionieri u l-mara bata ġo xi fabbrika. Dik il-maħmuġa jiena ġifieri. Dik il-maħmuġa ħlif tinżal l-irġiel u torqod magħhom mhijiex. Tirreferi għal Rita imma qed tirreferi għalija bħala Jane. Veru prostituta. Anke diakonu taf inqeduh għax inġennuhom sejrin u nirrovinawhom la ma jridux jisimgħu. Mela aħjar tneħħu kollox għax se ssir waħda żgur. Veru 3 maħmuġin. Rita l-prostituta, diakonu il-maħmuġ u il-vili maħmuġ Marshall. Veru għandu mara maħmuġa u għadha ġejja tagħhom. Aħjar taqtawha qabel ikun tard wisq. Sur Victor, nitolbok li tagħti dina littra lil min qatt dan id-diskors ħalli jaqrawha huma u jaħsbuha tajjeb. In-nies kollha feroċjati għalihom. Sal-isqof inkwetajtu, mela aqtawha qabel ikun tard wisq. Nirringrazzjak u saħħa. Victor, Rita u Lino propju kienu qishom żewġ amorini jitanqu ja xkupa li hu u xkupa Lino. Ħakmithom ħafna l-biċċa xogħol. U ġifieri kienet għandhom it-tfal żgħar, allura għalu speċi mhux se nħallu tfal jikbru
qafsa ta' qalb. U forsi parzjalment kienet il-Madonna ta' ċoqqa li xprunat id-deċiżjoni ta' ġejnu tiegħi biex nitilqu le. U allura mbagħad tlaqna għal żmien twil l-Awstralja. Dawn huma xhieda ta' kemm għamlet impatt, ta' kemm għamel impatt da' teleserje u mhux dak iż-żmien biss, ġifieri fis-sebgħinijiet, imma baqa' jissemma fit-tmeninijiet, fid-disajnijiet, libna wkoll dan għall-2000 u għadu jissemma sal-lum u xi ħaġa li hija interessanti ħafna. Huwa l-fatt li iż-żgħażagħ tal-lum vera affaxxinati bil-fenomenu li ġara dak iż-żmien. U jiena ġifieri għalkemm waqfuni ħafna nies li kienu rawa dak iż-żmien il-Madonna taċ-ċoqqa mid-dera dawn kienu anke kellmu lil uliedhom u lil uliedhom fuqha. Di tant baqgħet tissemma li iż-żgħażagħ tal-lum interessaw ruhom ukoll mhux qalu pereżempju hija dik xi ħaġa tan-nanniet għaddiet. Imma tiskanta kemm żgħażagħ u kemm studenti anke bħalkom fil-fatt li interessajtu ruħkom u propju illum qegħdin hawnhekk tintervistawna. Nista' ngħid għalija lil dawk kollha li ħadmu nixtieq intihom proset ħafna għall-acting tajjeb li ħadu minn kull naħa u anki speċjalment għall-producer Bertu Marshall u anke Jane Marshall li għamlet sforzi kbar biex ħadmet daka il-teleserje li għadna qed naraw. Speċjalment il-bieraħ meta rajna dik l-acting sabiħa meta Vittorin Gallia tal-attak f'qalba u waqgħet mal-art. Naqbel ħafna mal-awtur kif kiteb fil-ġurnali lokali, naqbel miegħu perfettament. Jidher li ħarġu ħafna kwalitajiet pożittivi fihom. Kien hemm wieħed mill-fatturi kien li qajjem reazzjoni fost il-poplu. U l-dan nies ninżalem il-kappell għax bis-saħħa tagħhom id-drama beqgħet sejra. Il-Madonna taċ-ċoqqa tfisser suċċess. Allura ħallejna impatt li naħseb jiena konna qed nagħmlu biċċa xogħol tajba biex baqa' jisemma sal-lum. U iktar ma jgħaddu żmien, iktar dan it-telesiri iktar isu ma jmutx, isu ma jmut qatt. U kienet novità għal Malta, ma kienx ħaġa hekk li drajnija. U nista' ngħid li l-Madonna taċ-ċoqqa hija għalija importanti ħafna.